L-ewwel mitjum ta' gvern ġdid wassal ukoll biex Malta komplet turi sem importanti fil-fora internazzjonali. L-ewwel mitjum minn mindu Robert Abela ingħata l-akbar mandat elettorali fl-istorja ta' Malta sovrana, l-impenji tal-Prim Ministru anki barra l-pajjiż ma waqfux. Impenji importanti wkoll għal Malta bħala parti mid-dinja. Sal-aħħar tal-leġislatura li għaddiet l-impenji baqgħu hemm bil-Prim Ministru jkollu Kunsill Ewropew impenjattiv anki lejlet l-elezzjoni ġenerali. Wara l-ewwel mandat tiegħu mill-poplu il-Gvern kompla juri impenn sħiħ biex kompli jsaħħaħ u jimmodernizza l-pajjiż. Ix-xahar li għadda inqas minn mitjum wara li ngħata l-mandat Gvern ġdid Laburista sar magħruf li pajjiżna wettaq il-pjan ta' azzjoni maqbul mal-FATF. Malta ġiet deskritta bħala storja ta' suċċess. Il-proċess kien sfida li illum irnexxielna indawruha fi prova oħra ta' kemm pajjiżna huwa ġurisdizzjoni reputabbli u serja. Infurmat illi waqt il-proċess tal-plenarja li nżamm din il-ġimgħa il-każ ta' Malta kien deskritt bħala a success story. Fl-ewwel mitjum ma naqsux ukoll l-impenji barra l-pajjiż b'żewġ kunsilli Ewropej importanti li fihom ittieħdu d-deċiżjonijiet f'kuntest ta' sfidi kurrenti. Quddiem is-sanzjonijiet imposti u l-impatti tal-gwerra fl-Ukrajna, il-Prim Ministru saħaq mal-mexxejja Ewropej li rridu nassiguraw is-sostenibilità tal-azzjonijiet meħuda u fuq kollox iċ-ċittadini Ewropej m'għandhomx iħallsu il-prezz għas-sanzjonijiet imposti. Fid-dinja hemm barra wkoll f'dawn l-ewwel mitjum intbagħat messaġġ ċar li Malta hija mudell għall-inklużjoni. Il-logħob tal-Olimpjadi Speċjali f'pajjiżna ġew infissra bħala esperjenza pożittiva mill-President tal-Special Olympics Europe, David Evangelista. I think for our organization, this really sets a new standard of what's possible, even after all of this disruption. It also sets a new standard of what's possible in nations around the world. We now look to the Republic of Malta and Special Olympics Malta as a driver for this inclusion movement in new ways. They have always been a very strong organization, but now when they've brought 24 nations together, we can look to them now as innovators, as pioneers. Fuq kollox f'dawn l-ewwel mitjum Malta mmexxija minn Robert Abela għamlet isem fid-dinja meta ġiet eletta b'vot b'saħħtu ta' 97% fil-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Uniti. F'dan il-Kunsill Malta, pajjiż ċkejken iżda b'leġittimità kbira biex tisħaq fuq il-paċi, se jkollha vuċi importanti fil-qalba tad-deċiżjonijiet. Huwa f'dan l-ispirtu li anki meta kien f'Madrid lejn l-aħħar ta' Ġunju li għadda flaqa ma' mexxejja Ewropej u oħrajn min-naħa l-oħra tal-Atlantiku, il-Prim Ministru Malti saħaq fuq l-importanza tad-dialogu u biex jinstabu s-soluzzjonijiet madwar il-mejda.